Matul il-lejl li għadda aktar minn 60,000 persuna ħonqu Pjazza San George kif ukoll fit-toroq ewlenin tal-Belt Valletta u madwar il-Port il-Kbir biex jagħtu bidu għas-sena l-ġdida 2025. Iċ-ċelebrazzjonijiet kbar fil-Belt Valletta kienu jinkludu spettaklu fil-Pjazza San George mill-artisti lokali Xon Farrugia, Ira Dosko u Red Electric fost oħrajn. Fil-waqt il-preżentaturi lokali Dorien Mamo, Owen Bonnici, King Kutajja u Terin Mamo Ċefaj ippreżentaw dan l-avveniment. F'nofs il-lejlob tan-nar dawwal il-Port il-Kbir b'folol kbar deru f'diversi żoni tal-madwar sabiex isegwu din l-atmosfera mill-isbaħ. L-ispettaklu laħaq il-qofol tiegħu bi prestazzjoni mill-artista ta' fama dinjija Kaskada. Intant kmieni dalgħodu s-segretarju parlamentari responsabbli mill-indafa pubblika Glenn Bedingfield żar il-ħaddiema fih dan id-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni fil-Belt Valletta. Dawn il-ħaddiema ħadmu blaqatih matul il-lejl u rnexxielhom inatfu madwar 5 tunellati ta' skart minn Pjazza San George u t-toroq tal-madwar. B'dan wassal biex kull min daħal il-Belt Valletta dalgħodu saba nadifa. Is-segretarju parlamentari Bedingfield irringrazzja lill-ħaddiema tax-xogħol tagħhom bil-għan li jżommu l-Belt Kapitali nadifa. Il-Belt Valletta llum anka bħala livell qed tinkompara bil-kbir ma' bliet Ewropej dak li għandu x'jaqsam ma' ċelebrazzjonijiet kbar nazzjonali li kwalunkwe poplu qed jistenna, speċjalment il-miġja ta' sena ġdida. U l-bieraħ naħseb tajna prova qawwija, prova konkreta, prova ċara ħafna tal-kwalità, tal-livell, tal-professjonalità u qed ngħid issa għal kollox għaliex tajjeb li wieħed jirrimarka illi dawk il-follow l-kbar ta' nies ta' responsabilità ta' saħħa u sigurtà kbira, ma kellniex inċident wieħed, it-traffiku mexa tajjeb ħafna u dan grazzi għal koordinazzjoni stupenda ma' ħafna awtoritajiet u aġenziji tal-Gvern, Transport Malta, il-Pulizija, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tant entitajiet oħrajn. Dan it-tant ma naqas spettaklu fil-Gżira Ċija fejn mijiet ta' persuni ħonqu Pjazza Tok fil-Belt Victoria. F'avveniment imtella mill-Ministeru għal-Għawdex u preżentat minn Clint Bajjada bil-parteċipazzjoni ta' DJ popolari Ryan Spiteri, il-kantanta Jolene Semen u l-band The Travelers bil-mistidna speċjali tkun il-kantanta internazzjonali Sonic.